wara sena inti bqajt dejjem l-istess. Qatt ma rajtek titlef l-interess. Tħobbni b'innoċenza li ma tantx naf nispjega. Bla ma jien perfett fir-realtà. Inħoss ċertu nuqqas li ma nistax nlaħħaq miegħek. Hija kbira wisq imħabba tiegħek. Grazzi tal-paċenzja għax kultant inkun bħal-tfal. Ma nirraġunax tal-moħħ battal. Għalfejn tħobbni daqshekk. Għajdi kif tħobbni daqshekk. Ma jistħobbniex li tħobbni daqshekk. Ma nafx għalfejn tħobbni daqshekk. Għajt tissorprendini, tippreferi li tkun gej. Għadek titħaq biċ-ċuċati tiegħi. Tieħu ħsibi ċerta tkun li ma jonqosni xejn. Tidli għadha mħabbtek dawk l-għajdejn. Għalfejn tħobbni daqshekk. Għajdi kif tħobbni daqshekk. Ma jistħobbniex li tħobbni daqshekk. Ma nafx għalfejn tħobbni daqshekk. Inħoss li ħati għal skur ma rridx li bati dejjem fik hemm. M'inhiex kapaċi u mhux insiba paċi li nħobbok kif tħobbni int. Sabiħa. Grazzi, grazzi. Mamma mia, tiddejqux turu l-dak li kun li tħobbom. It-sija tida, insejħil, inselmina minn hawnhekk għaliex Kirsten qalli n-nanna tarani ta' unselmula minn hawnhekk tiġi oħt il-papa tiegħi. Iżom minn hawn insellem lill-ġenituri tiegħi, nħobbkom ukoll, il-familja tiegħi, il-kollegi tiegħi kollha tal-PBS u l-kru kollha. Happy Valentine's, importanti ħafna l-lum ġurnata sabiħa. Iva, nħobbok ukoll, ikolli nħobbok bil-fors biex iġġibni tajba fil-programm.